Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Il-ħadd li ġej il-Partit Laburista se jorganizza attività politika bis-sem tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. L-attività se ssir fiċ-Ċentru Laburista tal-Birgu u se tibda fl-10:30 ta' filgħodu. F'kumment lil One News Ramona Attart, il-President tal-Partit Laburista, irrimarkat li anke din l-attività se ssir fl-isfond tar-riformi u l-bidliet li l-Partit Laburista qiegħed kontinwament iwettaq mill-Gvern. Għadha kemm tħabbret riforma oħra minn Gvern Laburista, riforma li kienet imwiegħda fil-manifest elettorali. U dan hu Gvern Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Robert Abela li huwa Gvern ta' riformi. F'din ir-riforma issa qed naraw kif koppji żgħażagħ jew inkella first time buyers ser ikollhom aktar għajnuna sabiex ixxu il-proprjetà tagħhom. 10,000 li ser jingħataw fuq 10 snin sabiex ikun kreditu biex ikompli jgħinhom biex jinvestu fil-ħolma tagħhom li jkollhom il-proprjetà tagħhom. U għalhekk fl-attività tal-ħadd ser inkomplu nitkellmu fuq dawn ir-riformi li qed inwettqu u fuq riformi oħrajn li diġà wettaqna. X'dan huwa partit tar-riformi, ir-riformi jistgħu jsiru billi nirbħu il-Gvern għax bekk imbagħad inkunu nistgħu nwettquhom. Il-President tal-Partit Laburista sostniet ukoll li finqas minn sena mill-elezzjoni ġenerali li għaddiet diġà twettqu bosta riformi filwaqt li oħrajn jinsabu fil-proċess li jitwettqu jew li jitħabbru bilha li l-Maltin u l-Awċin ikollhom kwalità ta' ħajja dejjem aħjar.